Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ William u Cecilia Spiteri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, għati widen għat-talb li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li sajħilna nkompluh sal-aħħar b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Kien jixra li Alla jagħmel lill-awtur tas-salvazzjoni ikun perfett bis-saħħa tas-sofferenzi. Qari mill-Ittra lil-Lud. Ħuti, id-dinja li għandha tiġi li fuqha qegħdin nitkellmu, Alla ma qiegħdix taħt is-seta tal-anġli. X'imkien fl-Iskrittura hemm xhieda li tgħid hekk. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Jew bin il-bniedem biex tieħu ħsiebu. Ftit inqas mill-anġli jint għamiltu, bil-glorja u l-ġieħ żejjintu. Kollox taħt riġlejh qetlu. Issa, meta jgħid li qiegħed kollox taħt is-seta tiegħu, dan ifisser li xejn ma ħalla li jkun imqiegħed taħtu. Tassew li għalissa aħna għadna maħniex naraw kollox taħt is-seta tiegħu. Madankollu lil dak li għal ftit ta' żmien kien imniżżel ftit inqas mill-anġli lil Ġesu, aħna issa qegħdin narawh imżejjen fil-glorja u l-ġieħ minħabba fil-mewt li jubata biex għal grazzja t'Alla il-mewt li daq tkun għal ġid ta' kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih u bih sar kollox, waqt li jwassal ħafna wlied fil-glorja, jagħmel li l-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett bis-saħħa tas-sofferenzi. Għax hekk dak li jqaddes u kemm dawk li jiġu mqaddsin il-koll huma mill-istess wieħed, u għalhekk Ġesu ma jistħix isejħilhom ħutu billi jgħid inxandar ismek lil ħuti f'nofs il-ġemgħa infaħrek. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien, qiegħed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jidejk. Mulej sittana, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. X'inhu il-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih, ngħidu flimkien. Ftit inqas mill-Alla għamiltu, bis-sebħ u bil-ġmiel żejjintu, qiegħedtu fuq l-emejjel kollha ta' idejk. Kollox taħt riġlejh qedlu, ngħidu flimkien.
in-naċ bil-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru bil-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Ilqgħu il-kelma ta' Alla, mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu f'jum is-Sibt daħal fis-sinagoga ta' Kafarnaum u qgħad jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spirtu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid: aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret, ġejt biex jeqridna? Jien naf min int, il-Qaddies ta' Alla. Imma Ġesu ikmandah: iskot, oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu l-ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu: dan x'inhu? X'tagħlim ġdid mogħti bis-seta' sal-ispirti l-ħżiena jikmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilea. Il-kelma tal-mulej. Eżies, il-festi għaddew u bdejna issa iż-żmien ta' matul is-sena, jew aħjar iż-żmien tar-normalità. Rajna għexna dan il-mument hekk sabiħ ta' Alla li jsir bniedem għalina biex aħna issa nkunu nies li ngħixu bih u għalih. Ma nafx indbaħtux bit-talba li bija sabiħa li bija bdejna din il-quddisa tagħna llum. Fejn l-Alla tlabnieh u wednilu għamel li aħna naraw x'għandna nagħmlu. U dan inwettquh sal-aħħar. Hija l-istess jekk intom qattu attenti. Hija kważi l-istess kelma li jgħid l-Ispirtu imniġġes fir-rakkont tal-Vanġelu llum li tan il-bniedem dan ir-raġel li l-mulej il-kelma tiegħu teħilsu mill-ħażen. Oħroġ minnu. U qabel joħroġ minnu jagħmel din il-mistoqsija l-awtur tal-ħażen, ix-xitan: aħna x'għandna x'naqsmu miegħek Ġesu? Aħna li l-għallednilu għamel li aħna narfu dak li għandna nagħmlu. Għaliex aħna għandna x'naqsmu miegħek mulej. Int sirt bniedem bħalna biex aħna nkunu tiegħek. Walhekk it-talba tagħna llum għenna mulej inħossu l-preżenza tiegħek fina. Għamel li l-kelma tiegħek kif int neħħejt il-ħażen ix-xitan minn dan il-bniedem fis-sinagoga. Għaliex is-sinagoga? Għax il-lowt kienu jmorru fis-sinagoga biex jisimgħu il-kelma ta' Alla. Hekk ukoll jiena u int niġi l-Knisja biex nisma' l-kelma ta' Alla.
biex inħalli l-kelma talla teħlisni minn dak li juħażin. Għax aħna eżies m'għandniex naqsmu mal-ħażen. Jiena u int għandna x'naqsmu biss ma' dak kollu li huwa tajjeb, għax it-tajjeb ġej minn Alla. Jew eżis għalhekk nirringrazzjaw il-Mulej Alla tal-li jogħġbu jiġi fina biex iqaddisna, tal-li jogħġbu jagħtina missjoni li bija aħna nagħmlu it-tajjeb u mhux il-ħażin. Kif kien iħobb tant jixtrob tant sabiħ dik it-talba ta' San Franġisk, Mulej, għamilni strument tal-paċi tiegħek. U biex insej strument tal-paċi ta' Alla, x'għandi bżonn eżies? Nintebaħ x'inhu jgħidli Alla. Inħalli il-kelma ta' Alla taħdem fija. Inresqu t-talb tagħna lill-Alla il-Missier illi fi Kristu tagħna il-kelma tiegħu, kelma li teħles lill-bnedmin kollha minn kull ħażen. Jew nitolbuh u ngħidulu il-kelma tiegħek Mulej teħlisna, il-kelma tiegħek Mulej teħlisna. Għall-Knisja, għall-Ministri tagħha mibgħuta sabiex iwasslu il-kelma tiegħek lill-komunità Nisranija, sabiex tkun fidila u kuraġġuża hija u xxandar il-kelma tal-ħajja. Nitolbu. Għal popli jimjasra sabiex fi Kristu jiskopru dak li jmexxihom lejn ħelsien veru. Nitolbu. Għal persuni, partikolarment il-morda tagħna, jew dawk li jħossuhom weħidhom, dawk kollha li għaddejjin minn kull xidbatija, sabiex isibu minn fostna persuni li jfarġuhom u jgħinuhom anke bil-kelma ta' Alla. Nitolbu. Għalina l-koll biex bil-għajnuna tal-Ispirtu aħna narfu dak li għandna nagħmlu u imqawwijin mill-kelma tiegħek nibnu ħajjitna fuq kelmtek. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, jitolbuk Mulej dbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għamel li jkunu tassew art għammiela fejn fihom jimbtu il-vokazzjonijiet. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier għamel minna l-koll disċipli veri ta' ibnek Ġesu sabiex flimkien miegħu insiru bennejja tal-għaqda u isliem, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sjedna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq.
nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-olej tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek hemm xerda mad-dinja kollha. Wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Alla Marija ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bejn Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena
u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. nitolbu.
u Alla li tista' kollox, fiċċo kontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristus Siedna. Jew ngħidu hekk tliet avamarijiet illumna Marija biex tenna ħalli aħna nkunu nixbħuha, billi aħna wkoll nkunu kapaċi narfu dak li jrid minna l-mulej u nwettquh fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.